It-tindifa ġenerali madwar il-pajjiż biex jitneħħa kull periklu li se takkawża l-maltemp kiefer ta' tmiem il-ġimgħa li għadda mistennija titlesta sa tmiem din il-ġimgħa. Sa 2 filgħodu id-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Armata ġabru ma' 70 tunnellata skart illi nġema fit-toroq waqt il-maltemp. Fix-Xemxija il-ħerba li ħalla l-maltemp kienet evidenti b'bosta bankijiet u kontenituri tal-iskart jitkissru. Fuq il-post bosta sajjieda deru mbikma wara li sabu opri tal-baħar meqruda minħabba l-illa tal-baħar. Id-Direttur Ġenerali għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara spjega li minkejja l-operazzjoni delikata għall-aħħar li kellha ssir fix-Xemxija, l-aċċess għat-traffiku infetaħ minn kmieni filgħodu sakemm kienu għaddejjin ix-xogħlijiet. L-amara tat-toroq prattikament spiċċat kollha. F'dawn iż-żoni ovvjament hemm kontenituri tal-iskart, bankijiet, railings, tajjeb illi hemm bżonn isir investiment mill-ġdid sabiex jerġgħu kollox għan-normal. Għandna wkoll in-naħa ta' Witilajn u San Tumas fejn intlaqtet ukoll minn din il-maltempata. Jidher li hemm eluf ta' euro fi ħsarat sabiex ovvjament nsewwu dak li ġara. L-impatt tal-grigalata ta' dawn l-aħħar jumejn hemm ukoll fil-Parlament bil-Prim Ministru Joseph Muscat jara fil-ħidma ta' diversi ħaddiema u voluntiera li biqlu bija ħarsu lil poplu fil-maltemp. Fit-48 siegħa, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili intervjena fuq madwar 486 sejħa għall-għajnuna. Id-Dipartiment kellu l-għajnuna tal-Pulizija u fejn kien hemm bżonn anke tal-Armata biex jitwettqu xi interventi. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili intervjena wkoll billi ġew evakwati xi nies li nqabdu fid-djarhom u ma setgħux joħorġu. 14 persuna ġew evakwati minn Taslima u 12 persuna ġew evakwati minn żewġ bnadi differenti mill-Birgu. Il-Prim Ministru assigura wkoll li ma kienx hemm bżonn li t-tanker tal-gass jinħareġ minn postu ħdejn il-Power Station ta' Dellimara għaliex ma kien hemm l-ebda periklu. Qal ukoll li l-Gvern għaddej b'ħidma biex jikkalkula l-ispejjeż tal-ħsara li saret waqt il-maltemp biex jeżamina wkoll iċ-ċans li Malta tingħata fondi Ewropej brabta ma' diżastri naturali. Niġi għalhekk biex insemmi b'mod speċifiku li bdew ir-raħħala u l-dawk kollha li xogħolhom u ħobżhom ġie affettwat mill-maltempata. Maħniex seħħalluhom waħedhom, Sur President. Il-bieraħ filgħodu mal-ewwel ħabbar se nkunu qed ngħinu l-bniewa ir-raħħala u ngħid jien anke lis-sajjieda li ntlaqtu direttament meħsarat li qed jaffettwaw l-għajxin tagħhom u tal-familji tagħhom. Dettalji dwar l-għajnuna se jitħabbru fil-jiem li ġejjin, fejn se jitnieda wkoll free phone biex noffru l-assistenza u l-informazzjoni neċessarja lil bdiewa ir-raħħala u s-sajjieda. F'istqarrija Heritage Malta qalet li xi siti storiċi madwar Malta ġarbu xi ħsarat fosthom il-Forti Sant'Angelo u t-tempji ta' Ħaġar-Qim u l-Imnajdra. L-entità Ambjent Malta spjegat ukoll li diversi siti madwar il-Gżejjer Maltin kollha sofrew xi ħsarat fosthom siti tan-Natura 2000 u parks nazzjonali. Intant id-Direttorat tas-Saħħa qal li konfiska xi ħut illi tela l-art wara li xi persuni ppruvaw ibeħħuhom b'riskju għas-saħħa pubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.